Se jsir l-investiment tal-ġdid f'parti minn triq Labsi fis-Siġġiewi fil-parti magħrufa bħala triq ix-Xara tal-Gżira u tar Labsi. Din it-triq teħtieġ investiment sostanzjali bil-Kunsill Lokali ilu snin jinsisti li din it-triq għandha ssir mill-awtoritajiet. Fil-fatt xahar ilu biss, is-Sindku ta' Siġġiewi Alessia Bsajla Żammit bagħtet ittra lill-Ministeru tal-Infrastruttura biex titlob laqgħa dwar numru ta' toroq rurali inkluż triq Labsi. Fl-ittra triq Labsi kienet deskritta mis-Sindku bħala triq li fija hu meħtieġ investiment imminenti. Il-Kunsill Lokali ġie infurmat li fi żmien qasir l-Awtorità tat Trasport mistennija tibda x-xogħlijiet għal ġdid fi triq Labsi. Dan l-investiment isegwi diversi xogħlijiet oħra li saru fl-aħħar xhur fit-toroq tas-Siġġiewi. Il-Kunsill Lokali b'kofinanzjament mal-Unjoni Ewropea investa aktar minn 200,000 euro f'żewġ toroq rurali li huma triq Taħal Xluq u triq Witt Kosta. Dan fil-waqt li għaddejjin diskussjonijiet biex isiru 3 toroq rurali oħra kofinanzjati mill-Unjoni Ewropea wara li jitwettaq proġett mill-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma li ma' proġett ukoll se jsir fondi Ewropej. Fl-istess waqt sar investiment ta' madwar 50,000 euro f'żewġ toroq residenzjali li huma parti minn triq Nerik Vassallo u triq San George Preka. F'Lulju li għadda beda wkoll l-investiment mill-Awtorità tat-Trasport fi triq Kilpa li bħalissa jinsab fl-aħħar fażi tiegħu. Sa dan it-tant il-Kunsill Lokali għadu qed jinsisti li jsiru laqgħat mal-Ministeru għall-Infrastruttura biex jiġi diskuss investiment meħtieġ f'diversi toroq rurali oħra fil-lokalità tas-Siġġiewi. Mhux biss, il-Kunsill Lokali jinvesti madwar 80,000 euro fis-sena f'patching tat-toroq, fil-manutenzjoni ta' bankini u fil-mirja u tabelli. F'kumment lin-Net News, is-Sindku tas-Siġġiewi qalet li l-investiment fi triq Labsi se jkompli jsaħħaħ l-infrastruttura fir-raħal tas-Siġġiewi. Sostniet li l-Kunsill Lokali għamel diversi talbiet matul is-snin għal dan l-investiment u se jibqa' jirsisti biex fis-Siġġiewi jibqgħu jiġu attirati fondi lokali u Ewropej li jtejbu l-infrastruttura u t-toroq rurali.